Mela. Let's go. Qabel, tender, taf xinu tender? Tender huwa sejħa għall-offerti. Patata tiegħi. Sawa? Mela, il-gvern irid jakkwista oġġetti jew servizzi u allura jagħmel sejħa għall-offerti biex in-nies jitfgħu l-offerti tagħhom il-kumpaniji. Jekk huma oġġetti jagħtu l-prezzijiet tagħhom u l-gvern jagħmel id-diskrezzjoni, jekk huma servizzi f'dan il-każ huwa concession, xirid il-gvern u ta' xiex ħajħallas. 3 sptarijiet. Gozo, St. Luke's, Karen Grek. Sawa? Il-gvern joħroġ il-territorju, mużajr, kolħat jaffejna naqblu, jagħmlu l-offerti biex għawdex jimbena sptar ġdid tal-fuq minn 400 sodda, St. Luke's refurbishment totali u kreazzjoni attiva functioning that they deliver 450 beds active to government. Beds, meta ngħidu beds, mhux mitraħ u naqra maqat, imma sodda għal-pazjenti, so specialized li kollhom kost. Karen Grek, refurbishment totali, ximija u xaħġa, 120, 123, niprofa niftakar eżatt. Mela, gvern l-art. U l-binijiet? U l-binijiet u l-real estate. U ħajibnieh il-gvern huwa fil-kompitu tal-gvern li jibni. Le. Le. Okay. Il-gvern ħajat l-art. St. Luke's il-binja, which has to be refurbished. Okay. Karen Grek il-binja, which has to be refurbished. Okay. Għawde xiru li s-sir il-binja. Number 1. Mela, qabel ma saret disseħa l-offerti, kien diġa sar Memorandum of Understanding. Ftehim illi ġi firmat mill-gvern ma dawn it-talin, il-vitals, li kienu allura jafu bija qabel. Mela da. Il-gvern kien firma, l-MOU il-gvern firma ma. Mela. Nsejt, all right, okay, that's. All right. Mela da tiġa il-prinċipi tal-fair play, level playing field, trasparenza, out of the window. X'kien jgħid fih l-MOU? Illi il-gvern irid da il-proġett li għandu jsir u da kellhom l-informazzjoni kollha, mela, għalli f'mun għan-nies. Ħanamlu eżami. Tmur ħatoħroġ il-karta. End biss! Tkun taf 3 xhur qabel. Ma jkollokx dik vantaġġ. Mhux hekk. Dak il-karta qabel. Bil-questions and answers ġafija. Mela dak huwa collusion. Mela dak hemm ftehim diġà ħażin illi xi ħadd tina ta' preferenza assoluta. Mela dak pretender. Pretender collusion. Mela, fil-fatt kon saqsik jekk hijiex kollużjoni, mela hija kollużjoni. Il-kollużjoni fil-parametri legali Maltin. Public procurement, jiena ħdimt dak is-settur għal numru ta' snin. Kieku jiena kelli nagħmel kawża fuq hekk fil-public procurement illi da kien hemm l-iżvelar tal-informazzjoni l-lotja tad-dokumenti relatati mat-tender, eċetera. Barra. Okay. Barra. Hemm element kriminali f'collusion? Mela, inti tittara jekk meta mbagħad nispjegalek pass, meta mbagħad dak illi jsir hemm xfih il-fraudolenza u jew il-miżappropriazzjoni jew il-falsifikazzjoni jew iva. Jista' jkun hemm l-estremi. Mhux bil-fors, imma iva jista' jkun hemm l-estremi. Very close to kważi, impossibbli li ma jkunx hemm. Però il-legalità xorta l-legalità. Ma dak qabel it-tender. Meta ħareġ it-tender, il-gvern qal xried. Qal ukoll il-gvern illi ried illi dawn in-nies illi jipprovdu, jibnu, jagħmlu u jrendu l-servizz għal 30 years plus another 30 plus another 30. Mela mhux intu qed tħaddem ċisptarja hekk. Kontx ħadd iżattatu tagħmlu da, x'hekk? Għażin. Hekk għallhom xried. U kelli kollhom xi naqra investiment x'jagħmlu mhux hekk biex ilestuh da. Miljuni mhux ftit bej wieħed u ieħor 74 million upfront, show me the money, qabel ma antik it-tender 74 million.
X'kellhom jagħmlu huma? Il-dokument ta' tender wera li hemm dik talba. Isir investiment qabel Okay? biex juri illi daw kellhom l-abbiltà finanzjarja biex iwettqu mhux hekk. Issa, dawk l-74 miljun li qed nitħattu dwarhom. Ħarġuhom il-vitals? Le. X'kellhom jagħmlu bihom però? Jinvestuhom. Fiex biex Biex jagħmlu. jagħmlu da il-refurbishment, il-bini tal-isptar dak li qed qabel. Bini Sewa. tal-isptar refurbishment. Mela, mhux tal-li ma ħarġuhomx. Ma ħarġuhomx. Fiżikali ma ħarġuhomx. Ma fatwalment, ix-xogħol ma sarx. Ma sarx. Inti lek ma tmur Insertajt mort. ma sarx. Pjuttost reċentement. Għawdex, għazġebla mem, u ħafna nis jaħsbu. Jgħidu l-ek ma minn dik il-binja ġdida. Dak mhuwiex l-isptar li kellhom jibnu. Dik l-iskola medika Barts. Mhijiex l-isptar 400 u l-fuq minnhom sodot biex jindew Maltina u ċinu anka turizmu mediku. It's not. Mela daw, kumpanija li kienet ila reġistrata, kemm taħseb li għandhom ikollhom esperjenza biex nagħtuhom is-settur tas-saħħa biex ikoll. Mhux hekk tkollha. Xar kienet ila reġistrata. Kemm taħseb li kellhom shareholding il-kapital tal-kumpanija? 1,000 euro. 1,000 euros. Kemm taħseb li kellhom esperjenza fit-tmexxija ta' sptarijiet f'pajjiżi differenti, clinics, li trid? Nista' nivvota zero. Xej, zero. Lil min għażilna, lil daw li diġà kellna l-memorandum of understanding magħhom. Għażilnihom, mela dak ħażin li għażilnihom, imma lilhom għażilna. Kellhom kollox lest, red carpet treatment, tippretendi li da flok 7 snin, għamlu kollox f'7 xhur. Jekk mhux f'7 tiem bħal tal-bibja. U daw m'għamlu xejn minn dak li kellhom iwettqu. La ħarġu l-investiment minn qabel. La ħarġu l-garanziji, anzi l-gvern iżattat biex iġel il-Bank of Valletta toħorġilhom il-garanzija. Garanziji, spjega garanziji. Garanzija, inti meta tagħti garanzija li ma twettaqx l-obbligi tiegħek, ikun hemm mbagħad il-garanzija li tagħmel tajjeb għal dak in-nuqqas. U fil-procurement f'Malta, ma qed nasum li dak ma jaqax fuq il-gvern biex dak l-obbligu. Normalment, Minħa tenders jagħmlu żewġ tipi, legalistika ma ngħidilek mhux problema. One bid bond qabel ħalli jekk inti tajt li ħadd tagħmel xi ħaġa u laqas biss tibda bitwettiq tiegħu titlef il-bid bond. U two performance guarantee ħalli mbagħad jekk inti ma tagħmilx il-performance tiegħek joħdulek mill-garanzija. L-understanding ukoll ikun illi ma jkunux ħalsuk. La m'għamil xejn. Joħdulek il-garanzija mhux minflok il-flus li tawk. Ma jtukx il-flus għax ma għamil xejn u joħdulek il-garanzija wkoll. Tal-li ħlejt il-ħin. Xek, u l-opportunità u dak li kellek tagħmel. U daw m'għamlu xejn. Ta' fil-bidu bej wieħed u ieħor. Istajiet, kemm damu fidejhom dan nies? Għadhom fidejhom. Issa imma taħt l-steward. Vitals kumpanija li kienet owned minn kumpanija oħra li jisimha Bluestone Investments li kienet owned minn oħrajn terzi. Uħud minnhom injoti, parti minnhom. Bħal tal-television barrani u l-terzo njoto insomma da. Ma nafux minnu. Nagħtu tenders bil-flus tal-gvern in-nies li ma nafux minn huma. Issa, dan mbagħad wara li ma għamlu xejn. Il-gvern għallhom isma' intom kapaċi għal xejn. Xek. U allura bniedem jassumi li għallu saħna żeljen. Għażlu intom il-ċaħat. U daħlu steward. Daw. Deskritti minn Chris Fern bħala now the real deal. Mela l-oħrajn ma kienux il-real deal. U daw l-oħrajn. Issa daw xtraw il-kumpanija, John. Il-Bluestone. Il-Bluestone. Kemm damu. Il-Bluestone nis-sidien ta' Vitals. Ta' Vitals fil-da, un-bat huma beħu il-Vitals l-Steward. Eżatt, u Steward xtraw l-istess kumpanija, inġifieri baqgħet l-istess kumpanija. L-istess struttura. Imbidlu s-sidien. Eżatt, is-sidien, daw is-sidien tal-Bluestone li ma kellhom ebda, speċjal daw l-Afrikoljan ma kellhomx esperjenza jada. Dawk kemm damu bil-jett fuq l-isptarijiet tagħna? Mela, 2000
Ara 14 Ottubru kienu it-tender mbagħad għamlu 15 it-tenders 17, 18, sentejn. Sentej. F'dawk is-sentej, it-tender kien jitlob xi deliverables. Iva. Lim kienu deliverables li kellhom jagħmlu dawk is-sentej? Il-ħruġ tal-flus, garanzija u l-bidu tax-xogħlijiet. Il-ħruġ tal-flus, mela meta ngħidu l-ħruġ tal-flus. Il-74 million. Għal-bniedem komuni li ma jaħdimx Kellhom jagħmlu investiment, joħorġu investiment 74 miljun. Ma dak il-74 million, fej kellhom jitfaħ. F'dawn F'dawk is-sentej, f'dawk is-sentej, is-74 million kellhom jitfawhom fil-bini, ġifieri aħna kellna mmorru hemmhekk l-qota maskinijiet li aħna wara sentej ma kellna kienx mmorru hemmhekk. ta' il-proġett kollu Sewwa. sentejn. Il-proġett bej wieħed u ieħor Kellu jieħu 7 snin. ta' 7 snin. Ħele, sewa. u li jien qed l-istaqsi, pereżempju, jiena ħaniprofa Iva, ma jekk inti nisemplifika. għandek tibni sptar. Eżatt. Jew l-inqas ma tibdix il-ġabla tax-xewka jew Eżatt, il-pedament jew xi ħaġa. eżatt, eżatt. Ma sarx dak. Għax jiena pereżempju meta ġili jiena fkont part minn xi proġett ta' żvilupp, speċjal meta kont imbieħ il-proprjetà, biex inti taf li isma' it-tieni parti tad-deposit ħajoħroġ meta nsaqfu il-garax. Ej. Jien dik li qed insaqsi, kien hemm daw il-milestones li wara sentej daw suppost. Kien hemm saqfu il-milestones l-garax. imma tant ma sar xejn. Ġifieri Ġifieri kien hemm milestones u ma ntlaħqux, ġifieri oġġettivament. Għazim dawn. bdew. Mux ma ntlaħqux, għazim bdew. Fixxi dal kelli jien il-qorti, tellajt anka minnaħa ta' Planning Authority, etc. 95% għazbis ħarġu l-permessi. Għasa para kemm beda xogħlijiet. U forse kien dan il-speċta il-retort tagħhom biex għalu sma aħna xtaqna nibdew ma' dil-Ostra Planning Authority ma Mela tixtaq. għajja nassumu li kieku dak kien il-retort. Mela gvernar fej beda jħallasom. La ma kienx qed jirċievi ix-xogħol, is-servizz, is-sodot. Għax fil-waqt li dawn ma ħarġux is-74 million, il-gvern il-proprjetà kommettija magħhom. Fil-waqt li dawn mamlu ebda xogħlijiet, la minn ta' 74 million u laqqas oħrajn, il-gvern fl-ewwel sena ħallas 30 miljun. Blim raġunament Fit-tieni sena ħallas 40 miljun. Fit-tielet sena ħallas 50 miljun. Fir-raba daw veri ta' 60 miljun. Meta daw fallew totalment, meta daw daħlu l-steward, meta l-steward qalu l-kontratt li tħallna fih huwa fraudjalenti u korrott klim tagħhom mhux tiegħi, taf x'għamel il-gvern? Allhom mal-ħantikom 70 miljun minn flok. U tiftakar li kien imbagħad mar Joseph Muscat Kastilja magħhom biex iddilja ma' Robert Tabela biex jgħidlu flok 70 disejn. Issa, Ma x'inhu raġunament? Fis-sens għalfejn aħna. memx, ma nistax nara x'inhu l-raġunament. Qed jisirquna John, xej! Mela inti qabad kontrattura tkun taħdem fil-bini, qabad il-kontrattur biex jagħmillek id-dar, tajtu d-dar tiegħek. Sewwa. Ma waqqaħiex di, ejja ngħidu waqqajt inti ħalli jibda jaġġel u kellu jibda jtella solar, tħallsu mbagħad tieħu żewġ postijiet inti u l-ieħor jieħodhom hu. Ma għamel xejn. Flok tgħidlu mur. Tgħidlu kemm kellintik? 200,000 ħantik 250 ħa. Kemm kellintik 300 ħantik 400, kemm kellintik 700 ħantik 800. U jibqa' ma jagħmellek xejn. Issa. Imma xi direk saqsi kedin, xi raġunament irid ikun anke jekk il-raġunament huwa imħanżer. Meta inti xi ħadd bħalek jikwirihom, meta jiġu mistoqsija mill-press, meta speċa jagħmlu sqarrija li daw ħajatu 30, 40, 50 miljun. Għalfejn. Inti ġieli smajthom le mhux hekk ta' kien hemm insaqsihom ħaġa ma. Iva, qatt smajt tweġiba waħda kredibbli fuq dak li qed ngħid jien. Għat merini xaħat, għadġi xaħat jiċċelenġani. Għat fil-parlament għal xaħat tuqamu għall-ismet tajt il-gmerijiet. Għadġew il-qorti u wieġbu. Daw ġew il-qorti ta' ġi il-ministru kollha tellajtom jien. Il-ministru Konrad Mizzi qasret jiġi. Mbakki ħaj arrestali mħallef, ċemplulu u ġi jiġri. Satajn 3 sigħat wara kien irreżenja minn ministru. Chris Fern, id-deputat Prim-Ministru ġi. L-ex-Prim Ministru Joseph Muscat ġi. Edward Cicluna l-professur li da mbagħad wara li għamel da diżastru. Mar jistaħba u ħarab mill-pajjiż, le, għamlu gvernatur tad-Dar Ċentrali, mhux tad-Dar Ċentrali, tal-Bank Ċentrali, tad-Dar Ċentrali ma kienx jieħu l-bagaletti, huwa żieda. Siċċur qabel ma daħal żieda. Mela kien Ministru tal-Finanzi.
Għalissa nirtira għandi sebejn insomma u daw, le ma nirtira xej, ħammur gvernatur tal-Bank Ċentrali. Imma qabel ma mmur nżid il-paga, s-salarju, ħalli meta nidħol jennaħu iktar. Ramtu muluri, illi kien dak illi kien wieħed il-promoter, dak kellu. Ramtu muluri mill-bidu le kien hemm. Mela, u dak kellu klawżola illi success fee, jekk jirnexxielek tieħu 5 miljuni da titam. Ġifieri u tibki tinfaqa tibki u tinstabat mal-ħajt. Jew ma nafxu. Success fee ta' 5 miljuni. U falliet il-kumpanija u daħlu l-oħrajn. U taf x'għamel? Ħa termination fee ta' 5 miljuni minn flok. Xorta 5 miljoni mhux hekk. Imma il-kuntratt ta' tender kien diġà involved in it-termination fee. Oriġinament meta it-tender ftehim mal-kumpanija illi jekk ikollhom suċċess da fl-operat tagħhom jieħu 5 miljuni. Daw sena wara sena għamlu it-telf tant illi kellhom bibew il-ħaddieħor. U xorta il-flus. U rajt l-accounts jien. U hekku ippubblikati. Issa. Ġejja l-isbaħ issa. Mela baqa jħallas il-gvern. U kien hemm dan somma, Adrian Delija, u ħadhom il-qorti. Biex jgħid. Sur imħallef jekk hawn ġustizzja f'pajjiżna. Wafqu! Dasser, wafqu! Tħallix il dik il-pensjonanta li ma tistax tasal sal-aħħar tax-xahar. Tibqa' tinsteraq. Tħallix il-min għandu l-istat ta' mediċina li ma jistax jasal sa dik il-mediċina xija kollha u jkollu jasal li ma mediċina. Ma jibqax jinsteraq. Il-min hemm żdiedu qegħdin xi 89,000 dawk fil-preċipizzju tal-faqar. Tibqax tisraq lil dawk. Iwa fuq is-saħħa ħatibqa' tisraq. U għamil il-kawża biex jieqaf biex jitwaqqaf u jiġi kkanċellat dan il-kontratt. L-Avukat Ġenerali li qiegħed hemm biex jiddefendi lilek, lill-gvern, lill-poplu, lill-istat, flok daħal miegħi biex il-dawn nifqawhom u ma jibqgħux isirquna, x'għamel? Mar jiddefendihom. Again, x'raġunament? Isma' ġejja sabiħa. U bdejt bil-kawża jien. 18, fl-18. Fawissu tan-19 wara li ftaħt il-kawża. Onorevoli, ma nafx pax onorevoli. Ma nafx pax onorevoli, Konrad Mizzi. Jagħmel ftehim u jorbot li jint u daw li qed jarawna u jisamawna. Jekk il-kuntratt jaqa' jitwaqqaf jiġi kkanċellat mill-qorti għax tort tagħhom, il-gvern tihom 100 miljun. Jekk għandhom tort, jieħdu mhux jekk għandhom raġun, jekk għandhom tort. Mela kien jaf eżaġġi il-kawża għax public. Ġifieri wara li inti mort tiftaħ il-kawża. Wara li ftaħta. Ma inti mort tiftaħ il-kawża biex dan il-kuntratt jaqa'. Ejwa, bdiet il-kawża. Ħabba natura tal-kuntratt. Il-kawża bdiet. Il-kawża bdiet. Mizzi mur u fisem Malta. Ejva. Fisem Malta. Għax mhux hu kien ħajħarġu mill-100 miljun. Ifferma li jekk il-kuntratt jaqa'. Anka tort tagħhom, jekk tort tagħhom, mhux tal-gvern. Ġifieri aħna aħna qegħdin f'sitwazzjoni fej inti taf terbaħ il-kawża u Malta xorta ħekollha tħallas 100 miljun. Dak l-agreement li għamel Konrad Mizzi hekk hu. Però l-impostazzjoni u l-argumentazzjoni illi jien qed nitlob il-ġustizzja ssir illi hemm prinċipju legali mhux se ngħidulek bil-Latin ħajfhimna kulħadd min jitwieled fid-dnub. Imut fid-dnub. Il-fraus. Xi ħaġa li tkun fraudalenti qatt ma tista' tissewwa jekk inti tagħmel qatt ta' frodi tagħmel xi ħaġa fraudalenti, qatt ma tista' tmur imbagħad titlob il-qorti li tinfurzah dak l-agreement ma li niftehim miegħek. Illi inselfek l-imax mhux ta' 5% ta' 50% użura. Jekk dik hija legali, ma nistax imbagħad immur qorti għandu dak ma ħallasnix. Ma nistax għalsek dak illegali. Mela jiena nitlob illi ovvjament imbagħad mhux tal-li jaqa' fil-kuntratt, mhux tal-li ma nibqgħux inħallsuhom, imma mbagħad ma nħallsux ukoll il-daw illi da kienet fraudalenti
il-limbat sopra korna bastanati jieħdu l-100 miljon. Ġifieri l-kawża tiegħek tinkludi dil-ħaġa li jekk. Tipo b'mod awtomatiku. Mela, meta ftaħta ma setax tinkludija. X'kien għadu ma sarx. Ma setax tinkludija. Għax l-agreement kien għadu ma sarx. Imma, waqt l-andament tal-kawża, l-steward stess in public record f'kawża oħra biex jiddefendu lilhom infushom minn claim li kellhom kontra xulxin qalu li l-kuntratt li sabu kien fraudalenti u korrott. Mela ġabu l-ġebla. Zom, għawek speċa ħad digressjoni. Mela, ħanajlek, il-kawza l-oħra tal-Stewart, minn fejġit, zom? Mela da, fil-bidu għatlek li kienem il-vitals u kienem il-shareholders taħħom. Daw bejnietom ovvjament bdew jillatika u jġildu, eccetera, u ġewwa l-Ingilterra mux ġo Malta, fetħu kawza li xulxin. Il-propietari oriġinali tal-Vitals, daw li kienu tal-Bluestone. Ej, issa. U da, kienem xie ammont ta' xar miljoni li tħallas parti minnom. Meta ġew Malta, umbat issa l-ura l-Vitals intirtet jew nixtrat sawa, bat legalment inti teret umbat da kollu li sibt sawa. Mill-steward biex id-defendur wieħom ħalli ma jħallsux qalu. Kif aħna nistgħu nħallsu dan l-ammont jekk dan il-kuntratt huwa fraudalenti. Biex ma jħallsux xiex. Lill-oħrajn, lill-barranin. Tax-xirja tal-Vitals. The point is that steward in a Maltese court made a declaration, għamlu dikjarazzjoni maħlufa fej qalu illi l-kuntratt li huma xtraw minnant il-Vitals huwa fraudalenti u korrat. Huma stess qalwa, mela jekk huwa hekk, qatt ma jista' jkun hemm orti illi tikkundanna favur tagħhom illi jieħdu 100 miljun minnant il-gvern. Issa 7 snin għaddew fejn bil-proġett. Għar minn li konna meta bdejna, għax jekk kien hemm il-post ma sar xejn u sar iktar dilapitat. U komplejna ħażu. Ma zidna, kull sena. Mhux qed nifhem għalfej. Tipo, min qed jawtorizza, tipo, għax tant, sekondu għada, tant speċa nies li jridu jgħidu iva sakemm il-pajjiż jirrilaxxa 70 miljun. Bliema mod qed jikkonvinċu lil dawn in-nies kollha jgħidu iva ħan nirrilaxxaw dan is-70 miljun. Jiena għamel xi ħaġa. Kif qed naslu ma biex Malta tajt hija ħa 70 miljun. U peress li assumejt li jaff kienem minnom. Il-mikrofon. U assumejt li forsi kienem. Tista' intalaq l-ura t-tuħu l-mikrofon ta' jekti. Għad forsi kunem xie uħud minnom. Bħal dak għaw xikluna. Illi kien mar South America un ta' għamma għed taxi. U kien għallu insomma fuq il-kor għallu ma. Għallu għem il-korruzzjoni Malta. Ta' taxi għallu South America. U għad forsi daw ma samawx. Għamilt mozzjoni ġol parlamentu. U allura ġib ta' konjizzjoni għarraft il-parlamentari kollha biex jivvotaw irriddu xumma fuq jew le. U kollha żammew mal-barranin jew mal-gvern jew ma taqabilhom biex jibqem kollha. Għamilt iktar jien. Jien għamilt protest ġudizzjarju mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Dr. Bernard Grech wara li ma bqajx kap tal-partit jien biex inżomm personalment responsabli. Id-deputati kollha parlamentari wara li għarraftom b'dak kollu li kien ġara ġewwa l-qorti, ħalli kollha jkunu jafu ma jmux jwed minnhom jgħid jien ma nafx ma qrajtx gazzetta, ma stembaħx, ma qalli ħadd, u għamilt protest ġudizzjarju l-qorti biex narraf lilhom mill-Indis, il-Bank of Valletta, kulħadd. Għalfej. Għax wara li da kollu ġimaruf, meta ġejna biex nivvotaw fil-budget. Kif xaħat ma ġeħx f'moħħu illi la għanna budget u ħanna attribwixxu parti mill-ġid komuni, mill-flus tan-nies, mit-taxxi tiegħek u ta' min qed jismana u jarana biex inħallsu 70 miljun meta qed nieħdu xejn, meta dawn qed jgħidu li fraudalenza. U għamilt protest ġudizzjarju, ħalli nżommhom kollha responsabbli. U xorta votaw fil-budget, u xorta għalu iwa dak l-item tal-budget jaddi u koll u autorizzaw dak il-klas li jintettajt minn jafkem nies. Meta kollok daw it-taħdidiet, perswasti kollok taħdidiet personali ma dawn id-deputati, ma nis li mumiex fil-Partit Nazzjonalista,
Xi tkun ir-rispons tagħhom meta titħattu fuq dawn l-affarijiet biex li jibqgħu jappoġġjaw dan il-kuntratt, li baqgħu jappoġġjaw il-mizzi sa. Ma jinsax jgħidu lili. X'qal Chris Fern? Ġimgħatejn ilu. X'qal? Għal dawn qed jagħmlu profitt. L-steward għal mela mhux vera qalulna li qed jitilfu. Mela issa ħaqqabbat il-permanent secretary biex jikdbilhom ħalli forsi jagħmlu x-xogħol. Lati jagħmlu profit. Kif jista' jkun ma jagħmlux profit? Mhux hekk. Qed flus tal-xejn. Barra minn id-dinja, ġifieri da. Issa realizza. Il-Vitis hija kumpanija pubblika, ġifieri wieħed jista' jara l-kodba tagħhom. Hija mela, għax il-kelma kumpanija pubblika tfisser PLC. No. It's not a PLC, it's a private company, but they still have the obligation to publish the accounts and they have published some accounts, not all. Obligation imma mhux Però l-gvern għandu il-dritt is-saħħa l-awtorità li jkun jaf x'qed jiġri u jisaqsihom u jaf. Imma x'inhu waqqaf milli l-gvern tipo gvern imexxi minnek, ipotetikament gvern imexxi minnek, l-imazzjoni jieħu. Gvern ma tantx jista' jkun immexxi minni għax jiena llum il-ġurnata m'għadniex. Fil-fantażija tagħna. Fil-fantażija tagħna. It will take me 30 seconds flat. L-ewwel ħaġa li nagħmel kieku illa waqaf dan il-kontrattu. Immediately. And give us our hospitals back and give us every single cent that you robbed the Maltese people. ċara, tuna l-isptarijiet lura, u sirquna u ġibu l-flus lura li ħadtunna. U imma x'taħseb li ħadkun ir-reazzjoni tagħhom jekk inti tieħu din il-linja? Ħajħarkuk le? Min? Allora, Stewart. Mela, biex jieħdu 100 miljun darba flok 70 miljun kull sena. Sawa? U niċċellenġa lil kulħadd li qorti Maltija ħadd awtorizza li xi ħadd li m'għamel l-ebda solċol li ħas issa kważi 300 miljun li m'għamel xejn u jrid 100 miljun fuqhom. Għax imbagħad nistgħu nagħlquha qorti. Xi motiva lil Konrad Mizzi biex jagħmel dil daqshekk diżastruża għal Malta? Karità universali. Mela, tlaqna?